Il-qraba ta' Melanie Kallija ċaħdu li qatt saret vjolenza domestika fid-dar tagħhom. Fi-stqarrija l-familja Kallija reaġixxiet għal dikjarazzjonijiet li saru l-ħadd li għadda u qalu li Melanie għamlet din id-dikjarazzjoni bl-intenzjoni li titfadel l-ikraħ fuq familta. Il-familja stqarret li mindu kienet żgħira Melanie dejjem kellha karattru diffiċli u kienet ribelluża ħafna. Sostniet li bil-karattru tagħha qatt ma kienet se tħalli lil xi ħadd jagħmel pussess fuqha, kif allegat. Qalu li tfajla kienet toħodha dejjem kontra min jiftil għajnejha, anke meta l-familja kollha pruvat tagħti għajnuna professjonali u rrifjutata. Fi-stqarrija l-familja qalet li dejjem qagħdu attenti kif jaġixxu magħha minħabba l-istat mentali tagħha, għalkemm qalu li ġew attakkati u mal-affamati kemm il-darba. L-istqarrija kwotat ukoll li l-oħta Tewmija tajt li minħabba li mil ta' oħta batit ħafna għaliex kellha ġur id-delli kraħ tagħha li ħolqilha ħafna sitwazzjonijiet imbarazzanti. Hija tajt li qatt ma saret vjolenza domestika fuqhom u għadha tgħix kuntenta f'dar omma u missiera fejn trabbiet f'imħabba u rispett kbir. Oħta l-kbira stqarret ukoll li ħlif rispett u mħabba ma ratx u li l-ġenituri tagħha għamlu sagrifiċċji kbar għatlet ulidhom. Mr. Melanie qal li kieku dawn l-affarijiet kienu jiġru f'daru kien ikun hu l-ewwel wieħed li jieħu l-passi. Qal li mhux tor tagħhom li din it-tifla ribellat kontrihom u ma jafux għalfejn qed turi din il-mibeda kollha lejhom. Il-familja Kallija temmet tgħid li tinsab imweġġa b'dan l-aġir ta' binthom u sostniet li spiċċaw kollha vittmi tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.